L-Parlamentari Nazzjonalista Roberta Metsola tammetti li taħt amministrazzjoni preċedenti żdied il-faqar f'Malta. Metsola li f'Jannar li għadda nħatret mill-kap tal-Opozizzjoni Simon Busuttil bħala Shadow Minister għall-affarijiet barranin iddikjara dan b'mod ċar fil-Parlament Ewropew. Din iż-żieda fil-faqar f'Malta seħħet bejn l-2008 u l-2012 taħt amministrazzjoni preċedenti. Id-dikjarazzjoni tal-istess Metsola hija konferma tal-istatistika uffiċjali li turi li tul il-leġislatura li għaddiet in-numru ta' persuni f'riskju ta' faqar żdied minn 20 għal 24%. Dan ifisser li minn 81,000 persuna in-nies f'riskju ta' faqar telgħu għal 99,000 persuna. Żieda li sussegwentament waslet biex Malta fallit il-mira li kellha dwar l-esklużjoni soċjali. Dan hekk kif fl-2009 il-Partit Nazzjonalista ftiem li pajjiżna kellu jnaqqas il-faqar b'6,560 sal-2020. Mira ta' tnaqqis ta' medja ta' 656 persuna fis-sena li mhux talli ma ntlaħqitx iżda tal-li saħansitra n-nies fil-faqar żdiedu b'medja ta' 4,000 kull sena. Id-dikjarazzjoni ta' Roberta Metsola tikkontradixxi l-analiżi li kien għamel l-eks Prim Ministru Gonzi dak iż-żmien stess li fisser il-problema ta' faqar bħala perċezzjoni. L-istatistika u d-dikjarazzjoni tal-Parlamentari Metsola juru mod ieħor hekk kif il-problema ta' faqar dejjem tikber kienet riżultat ta' deċiżjonijiet li ħadet amministrazzjoni preċedenti stess, fosthom iż-żieda fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma u fil-prezzijiet tal-fuel flimkien mal-fatt li persuni fuq il-paga minima kienu ġew intaxxati.